L-akbar sodisfazzjon fil-ħajja ta' pulizija huwa meta azzjoni f'waqta tajn biex issalva l-ħajjiet. Kliem is-Surġent Mark Cremona li ma' One News tkellem dwar esperjenza partikolari li se tibqa' mnaqxa f'qalbu u f'ħajtu f'16-il sena ħidma mal-Korp. L-iktar biċċa xogħol li tapprezzajja meta ssalva l-ħajja u niftakar darba ilu ftit żmien konna għadna l-mobile dak iż-żmien kienet daħlet call li kien hemm persuna li kien ħarab bit-tifla tiegħu bil-ħsieb li jagħmel suwiċidju u dak iż-żmien konna intervjenejna sabiex insalvaw l-ħajja kemm tiegħu u kemm tat-tifla tiegħu. L-Surġent Cremona tkellimna miegħu kif din il-ġimgħa jgħalqu l-applikazzjonijiet għal kariga ta' Kuntistabbli u ħadd iżjed minn miss mal-esperjenza li tagħti il-ħajja fil-Korp ma jista' jitkellem dwar is-sodisfazzjon li tagħti il-ħajja bl-uniformi. Is-Surġent spjega kif kienu sħabu li ħajruh isir pulizija u minn dakinhar l-hawn qatt ma ħares lura għaliex ix-xogħol tiegħu minkejja l-isfidi jagħtih ukoll sodisfazzjon, speċjalment fl-aħħar xhur meta beda l-proġett tal-Pulizija fil-komunità fis-swieqi. Malli nqumu filgħodu il-main objectives tagħna hu li insolvu l-problemi tan-nies. Xi ħaġa interessanti ħafna li naraw kemm ilna l-introduċejna l-proġett tal-community policing huwa li n-nies japprezzaw ħafna il-problemi żgħar ta' kuljum meta jiġu risolti. Fl-istess lokalità tqajna wkoll mal-Kuntistabbli żagħżugħ Isaac Xkembri li ilu biss 4 xhur fil-Korp. Li ħajjarni nidħol mal-Korp kien li ommi kienet fil-Pulizija diġà u isni meta kont żgħir minn dejjem kont aspirat biex nidħol pulizija. Isaac jistqar li dan ix-xogħol diġà hemm fih sens ikbar ta' dixxilpina u jixtieq li l-quddiem ikompli jispeċjalizza u jissieħeb fit-taqsima tal-klieb. Minkejja li ilu ftit xhur biss fil-Korp, Isaac qal li diġà ra qabża fil-mentalità ta' kif in-nies iħarsu lejn il-pulizija għaliex fil-waqt li sa ftit ta' xhur ilu l-pubbliku kien imdorri jara lill-uffiċjali frondi fil-karozzi, issa qed jarahom qalb in-nies jimxu fit-toroq u bir-roti. Meta rawna illi qed nagħtu l-input tagħna u qed nagħmlu minn kollox biex aħna nissodisfawhom, raw il-bidla hija kbira ħafna jiġifieri anke jaf dawn iktar il-pulizija, speċjalment fl-areas tagħna.